Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis kun titqajna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ġimma fuq il-festa tal-Eid. Hekk madun il-ġimgħa smajna kemm il-Vanġelu u Ġesu der kemm il-darba, kemm lill-Apostli u kemm il-nies oħra. Frattant l-Apostli llum insibuhom magħluqa ġo ċenaklu, għadhom ma emnux sa barra. U naraw il-Tumas li jiddubita. Aħna wkoll kultant jiġuna d-dubi, għalhekk nitolbu lil Alla itina din il-fidi li nemmnu fih. Jekk din l-Ewkaristija li ħaniċċelebraw nippreparaw rwieħna tajjeb billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna. Fakkarkom li l-Qudiesa tal-lum ser tkun suffraġġju għal Toni Vella u l-familja Karwana. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs. Int waħdek mulej, int waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festi tal-Eid inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu għaddejs tiegħek. Qawwieħ ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddafna, bliema spiritu tnistilna mill-ġdid u bliema demm infdejna. Dan nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li għallhom jekk jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd, għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Daw kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibiegħu ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissibħu fl-ikel biqlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lill-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieба tiegħu. Ngħidu flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajdu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatajdar Aron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Ngħidu flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. B'saħħithom kollha mbuttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna. Għawa tiegħi u għana tiegħi il-mulej.
u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Ajjat ta' ferħ u reb fl-arejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila, ngħidu flimkien faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej ħanifirħu nitennew fih. Ngħidu flimkien faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħniena kbira tiegħu raġa' wilidna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittebba u lanqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqarjek issa għal ftit żmien ieħor, jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-debb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-debb biex ikun jistħoqilha tasal għat-tifħir, għal-glorja u għal-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għal-kemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih għad li issa m'intomx taraħ, intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għana tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr mill-Alla. Tumas emmint għax rajtni jgħid il-mulej ħen jindawk li ma rawx u emnu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta id-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lud bil-bibien magħluqa. Ġesu qgħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Kif il-missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna il-mulej, iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marki tal-imsiemer u ma qiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu jien ma nemminx. 8 wara d-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal qgħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas ġib sebek hawn wara idejja u ressek idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġbu Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmint għax rajtni. Ħen jien dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu
li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn jinkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Għaddi ġimma mill-lejt u min kellu ċans jattendi matul il-ġimma, matul din il-ġimma, il-Vanġeli kollha Ġesu der lil xi ħadd. Il-liturġija tal-kelma tal-lum ħanaqsmu fi tliet lezzjonijiet jekk smajnihom sewwa, waħda titkellem fuq il-Knisja mill-Atti tal-Apostli. L-ewwel il-bidu tal-Knisja, l-ħor titkellem fuq il-fidi, l-importanza tal-fidi ta' San Pawl, u l-Vanġelu jkellimna fuq dan l-imbierek Tomas li aħna kultant niġġudikawh u niġġudikawh ħażin ukoll. Mela ilna ġimgħa dawn huma 3 punti, ilna ġimgħa nisemmew fuq Kristu u nkantaw l-Alleluja. Ġesu der lil ħafna, fosthom lil ħafna nisa. Der lil-disċipli ta' Emmaus u kien jieħu paċenzja kbira b'Ġesu bihom ta' għati fehmu bil-disċipli ta' Emmaus biex forsi jaslu biex jemnu li Kristu xoxta. Sa dawn jgħixu 3 snin miegħu, raw qajjem in-nies mill-mewt u xorta sabuha diffiċli biex jemnu. Illi Ġesu qam mill-imwiet, tant sabuha diffiċli li kienu malu għax kienu għadhom qed jibżew. Issa aħna jeħelmana Tomas ngħidu iwa dan kemm hu bla fidi. Jien naħseb li kien l-iktar wieħed koraġġjuż ta'. Il-Vanġelu tal-lum jibda hekk. Meta d-disċipli kienu flimkien imbeżżejn mill-lowd bil-bibien magħluqa, Ġesu qgħad f'nofshom. Kien hemm 10 apostli, min kien hemm nieqes? Kien hemm nieqes Ġuda li nafu kif spiċċa u Tomas. Dan ma beżax. U min jaf marx ifittex il-Ġesu dan wara li sema li der lin-nisa. Wara li dawn in-nisa ġew qalulhom isma' qam ta' il-qabar vojt. Għax aħna niġġudikawh. Forsi kien wieħed li jemmen u ma rifittxu li Ġesu. Jew forsi tant kellu dubju li ma rifittxu. Għax id-dubju ġalu imur ifittex il-fattu li kien koraġġjuż ħafna. Ma rridux ninsew illi Tomas kien wieħed l-uniku apostlu li xin Ġesu provaw joqtluh fil-belt ta' Efraim. Għalih f'San Ġwan kapitlu 11 qiegħda m'iniex ċert. Mar għallhom lill-apostli, ejjew immorru miegħu u jekk hemm bżonn immutu miegħu. Tomas kien ta'. U dan wara li għamel ġimgħa jiddubi ta' Tomas jgħid imma dan għax ma derx lili. Kulħadd raħ, iwa jien apostlu anki sħabi l-apostli rawh, forsi ma rifittxu. U jidħol wara ġimgħa jiġġerħa u jiġri u nimmaġina l-Pitru jgħidlu u kemm ilek tiġri forsi tfittxu l-mulej. Taf li rajnieh ġie fostna. U Tomas tant irrabja dak il-ħin illi Ġesu ma derlux. Illi qallhom kma narax, anzi, kma npoġġix subajja fil-feriti, anzi, qallhom, kma npoġġix idi fil-kustat tiegħu ma nemminx. U ġimgħa wara l-apostli kien għadhom magħluqin. Qalbhom tiftakru xettilkom il-ħadd l-għadda li l-qalb tagħna kultant inżommuha magħluqa. Qalbhom kien għadhom ma fetħuhiex għal Ġesu. U ħasbu billi għalqu l-bibien ħadd ma jista' jidħol. Insew li Ġesu anki dik il-blata farrak u daħal ġa nofshom. U ħana ġi għat-tieni punt, mela għandna l-fidi ta' Tomas għalissa npoġġuha fil-ġenb, issa ħani ġi għat-tieni punt. Ġesu x'qallhom mill-apostli? Żewġ affarijiet. Islim għalikom tom il-paċi. X'qed jgħidilhom mill-apostli? Jiena ħfirtilkom. Tomas ħfirtlek għax m'emminx. Intom id-9 l-oħra, l-10 l-oħra, ħfirtilkom li ħrabtu ma għadtux miegħi sal-aħħar. Ġesu seta' mar u l-ewwel ħaġa għamel ċanfarhom. Prosit Piet x'għamilt li? Ittradejtni 3 darbiet fuq kan ibni l-Knisja tiegħek. X'biċċa ta' raġel fejk. U l-oħra se taqalhom prosit fil-mument tal-prova. Tlaqtu l-hemm. Imma Ġesu x'qallhom? Il-paċi magħkom għal darbtejn. Jiena nħobbkom, jiena ħfirtilkom.
Jiena naħfrilkom id-dnubiet kollha. Dal-kliem Ġesu jgħidu lilna. M'hemmx dnub illi jiena ma naħfrux. U bat għamil ġessa bieħiħor Ġesu. U rijom il-feriti. Aħna, meta konna xi ferita, ġeneralment kif tkun ferita qawwija bħalma kienu dawk ta' Ġesu ngħattuha. Anke għax toħroġ barra, u jgħidulek, ikun hawn min jiddarras. Il-feriti ta' Ġesu kienu kkawżati mid-dnubiet tiegħi u tiegħek. Ġesu l-uniku pjagi li kellu ħallihom f'ġisem irxoxt, mhux suppost ikun hemm pjagi, imma minn hemm narfuh il-Kristu mill-pjagi. Minn hemmhekk għarfuh, indunajtu li l-pjagi huma ċ-ċentru ta' din il-liturġija tal-lum, u rihom il-pjagi, Tumas daħħal subaħ fil-pjagi, għax il-pjagi, it-tielet punt hija l-Knisja. Is-sagramenti huma l-Knisja. Is-sagramenti ħarġu mid-batija ta' Kristu. Id-dnubiet tagħna jinħafru għax ħadd patta għalihom. Għalhekk ma tagħmilx sens li ħadd jgħid, u jiena nemmen falla għalfejn ħanoqgħod imur il-Qudies, għalfejn ħanoqgħod inqerr. Bħalma xi ħadd jgħidlek biex taqsam minn hawn għal Malta ħantik dajsa. U inti tgħidlu jien id-dajsa x'nambija ħanowma, xorta tista' tasalta. Imma kemm hu diffiċli. Is-sagramenti huma l-mezzi li ħarġu mill-qalb ta' Kristu, mid-batija ta' Kristu biex lilna jsalvawna. Mingħajr sagramenti m'hemmx Knisja, għax kieku għandna Ewkaristija, għandna saċerdoti, għandna l-qrar, għandna l-Magħmudija biex jinħafer id-dnub tan-nisel. Il-Knisja hija s-sagramenti. U tgħidli Fader, u jien niġi l-Knisja daqshekk skandli, daqshekk dnubiet, flus, pedofilija. Knisja ta' Kristu hekk ukoll kienet fi żmienu ta'. Kellu wieħed it-tradieħ. Bijew, ieħor ċaħdu, l-oħrajn kollha ħarbu. Il-Knisja qiegħed hemm bid-difetti kollha tagħha u nista' nkun jiena l-ħares qatt ma nitlobx, nista' nisbalja jien ukoll, kulħadd jista' jiżbalja. Il-Knisja qiegħed hemm biex turina u twassalna għand Kristu. Tinsewx li s-sagramenti s-saċerdot u minnu jiċċelebrom f'isem Kristu. F'isem Kristu. Dak il-ħin is-saċerdot anke x'inhu jkun fuq l-artal, mhuwiex bniedem iktar, f'dak is-sens jibqa' bniedem imma huwa Kristu li jikkonsagru, huwa Kristu li jaħfir id-dnubiet. Ħanajdilkom ħaġa li forsi ftit tafuha u tiskandalizzawx ruhkom. Anke jekk Assis ikun fid-dnub il-mejjed u tmur tqerrandu dawk id-dnubiet jinħafru xorta. Għax mhux hu jaħfirhom, imma Alla hu li jaħfir f'ismu. Ma din importanti li nifhmuha. Għax hekk nifhmu illi s-saċerdot mhuwiex hu li qed jaħfer, imma huwa Kristu li qed jaħfer. Araw kemm hu kbir Alla. Alla jinqedam biex ngħidlek biċċa tal-art bħali biex iwassal il-grazzja lilkom. Dan hu Ġesu, din hija l-Knisja. Għalhekk ma ħarsux lill-Knisja, hemm ħafna tajjeb fil-Knisja, jgħidu kollox ukoll. Hawn saċerdoti tajbin, hawn saċerdoti li jaħdmu, hawn saċerdoti li jagħmlu kareta. Tinsewx lill-Knisja ma toqgħodx tgħid tisma' minna kareta hemm ta' tajna 1000 euro dik il-familja. Isiru dawn l-affarijiet ta'. Imma l-ebda qasis ma jitla fuq l-ambonja, l-ewnet b'rispett lejn dik il-familja. U hekk għandu jkun. U fl-istess ħin l-affarijiet tajbin tagħmilhom bil-moħbi. Ġifieri aħna nisemgħu bil-ħażin biss. Dan mhux biex naqbes għall-Knisja ta' biex naqbes għalina ta' ma qed ngħidilkom biex nkunu nies bilanċjati, mhux kollox. Mela, it-tieni punt, il-feriti ta' Kristu huma s-salvazzjoni tagħna. Tomas ħarġ b'dik l-espressjoni x'impoġġeġ subaħ fil-qalb ta' Kristu. X'immess is-sagramenti ta' Kristu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Issa aħna jien illum f'2023 fejn qiegħed din l-istorja. L-ħajja spiritwali tiegħi. Kristu l-xoxt ilu ġimma li qam. Inna ġimma nisemgħu fuq Kristu l-xoxt. Xi fisser għalija? Għam verament Kristu għalija qed ngħix ta' wieħed
li verament salvat minn Kristu. Jew darba kont ma wieħed protestant u ġibit li l-attenzjoni u tallimt ħafna. Għalli intom l-insara tgħidu li intom poplu salvat u kollha bil-geddum. Għalli tikinsu t-toroq b'geddumkom. Għalli jekk intom poplu salvat, dnubietkom ġew maħfura minn Kristu li mietu għamalikom. Kif dejjem imdejqin? U kemm għandu raġun? Jekk jien xi ħadd ħallas għal dnubieti. U hawnhekk ġejja l-miżerikordja l-aħħar punt. Alla ħafrilna dnubietna kollha. Dawk li għamilna, dawk li qed nagħmlu, dawk li qed tridu nagħmlu. Dan ma jfissirx li allura nagħmel id-dnubiet Alla mhux xorta jaħfir li lex daqskemm Alla hu miżerikordjuż huwa ġust. Inkella mhuwiex Alla, għax Alla huwa perfett f'kollox. F'kollox. Imma l-miżerikordja t'Alla hija kbira. Ħanieqaf għax qed indewwinkom ftit, però l-aħħar punt ħanieqaf hawn nieqaf ta' il-miżerikordja t'Alla tanti kbira illi jien x'kien immut nemmen illi Ġesu mhux ħajjgħidli, ara dakinhar għamilt dnub, ara fin-1920 għamilt ieħor, imbagħad għamilt tnejn kbar li Alla ħajjgħidli il-paċi miegħek. Provide tgħix ta' nisrani. Bħalma l-missier li jkun jgħallem il-bicycle li t-tifel jew l-iskola li t-tifel u jiżbalja mhux jgħajjat miegħu. Erġa' jitla' sakemm titgħallem. U Ġesu l dawk l-affarijiet ħares kemm nippruvaw ngħixu tajjeb. Għax il-miżerikordja t'Alla hekk ħa tgħidilna x'in naslu ħdeh. Il-paċi magħkom, jien dnubietkom ħfirtulkom. Għamlu kuraġġ. Jiena mittu qomt għalikom biex insalvakom. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfa. Ħalli flimkien nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Ġesu Kristu, iben waħdieni ta' Alla, mnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fi 3 jum għammin bil-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Nollu t-tifħir l-Kristu rebbieħ fuq il-mewt u resqulu t-talbit tagħna waqt li ngħidulu Sultan rebbieħ ismana. Sultan rebbieħ tolbu għall-Knisja u l-Ministri tagħha biex iħabbirku dejjem fix-xandir tal-kelma nitolbu. Nitolbu għall-mexxejja politiċi sabiex jaħdmu għall-paċi dejjem fost il-popli tad-dinja nitolbu. Tolbu għall-morda tagħna u dawk li jduru bihom biex iġarbu lena tal-mulej irxox nitolbu. Tolbu għas-seminaristi u dawk li qed jistudjaw għas-saċerdozju tad-djoċisi tagħna u sabiex aktar żgħażagħ jilqgħu s-sejħa li inti tagħmlilhom u jwieġbu b'ġenerożità nitolbu. Tolbu għalina l-koll biex nikbru fl-għarfien tal-kelma u nissaħħu fil-fidi tagħna nitolbu. Missier qaddis inti llum qed tferraħna bil-misteru tal-qawmien ta' ibnek minn bejn l-wiet għatina l-Ispirtu tiegħek biex narfu il-ħniena kbira tiegħek lejna u nagħmlu minn ħajjitna innu tarat il-ħajr bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u tal-ulied li twildu mill-ġdid biex dawk kollha li ġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-ma'mudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tiddaw li jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek u jgħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis u lej Alla tal-eżerċitu s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Nbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewient mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax ibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawmien tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħawwa kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintloħ ix-xemsa inżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċ kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna. Bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tlog glorjuż tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek ara fiha l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek
tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaqa fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ilqa' nitolbuk mulej it-talba u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqgħadhom miegħek illum il-koll flimkien. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. B'mod partikolari li niftakru Fruħtoni Vella u l-familja Karwana. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Siedna li beħen titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħarix leħtijietna, żdaħres lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għadda li intrid fija li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu għadak li jneħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Demm ta' Kristu jaħresna.
U Ġesu ngħidulek grazzi. Grazzi tal-li ħallejtna nirċievu l-grazzi mill-pjagi tiegħek. Nitolbuk tkattar fina il-fidi fin-nuqqas ta' fidi tagħna. Nitolbuk tieqaf magħna bħalma waqaft mad-dixxipli ta' Emmaus biex tfehmna li jien verament qomt u rbaħt id-dnubiet tagħna. Għenna nemmnu li fih dan il-Knisja tiegħek għalkemm dgħajfa aħna nsibu lilek u s-salvazzjoni tagħna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li jitqarbina li għamilna bis-sakrament tal-għid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Nagħmlu l-barka tal-għid tal kull invokazzjoni nirrispondu Amen. Alla bil-qawmin ta' Ibnu l-Waħdini fdiekom u għamilkom uliet adottivi tiegħu, iferraħkom bil-barka tiegħu. Amen. U li fdiekom u ħeliskom għal dejjem jaqawwikom biex il-kol tiksbu l-wirt tas-sema. Amen. Lilkom li fil-mamudija tagħkom ħadtu l-fidi u qomtu għal ħajja ġdida, jagħtikom il-mulej li tgħixu sewwa biex jistħoqilkom tidħlu fis-sema pajjiżkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Għandna xi avviżi ġabra s-seminarju tagħna ta' Għawdex. Illum il-ġbir kollu li qed isir fid-djoċesi tagħna qed ikun bris is-seminarju maġġuri. Il-post fejn jitħejjew is-saċerdoti ta' għada fil-waqt li nħoġġukom biex nitolbu għal vokazzjonijiet jew ngħinu blotijiet tagħna. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Festa Abbatini. Nhar il-ħadd li ġej is-seminaristi ser jorganizzaw festa fuq it-suntier tas-Santwarju għall-Abbatin li tibda fil-5:30 ta' filgħaxija. Pellegrinaġġ għal Fatima. Is-Santwarju ta' Pinu ser jorganizza pellegrinaġġ lejn Fatima fil-Portugal. Dan ser ikun bejn is-7 u l-14 ta' Settembru. Postijiet huma limitati għal 25 persuna. Dawk interessati jistgħu jiġbru l-programm mis-souvenir shop tas-Santwarju. Jekk naħseb l-ewwel avviż suppost għamiltu qabel il-qudisa, jekk hemm xi ħadd irid jagħmel xi donazzjoni jidħol fis-Sankristija ta'. Inawguralkom il-ġurnata tajba.